Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici qed ikompli jżomm lill-uffiċjali tal-komunità jew kif huma magħrufa minn ħafna bħala l-gwardjani lokali fil-limbu dwar it-talba tagħhom għal żieda fil-pagi. Mistoqsi minn Net News il-Ministru Bonnici ma rridx iwieġeb jekk il-Gvern għandu xi żmien stipulat meta se jkun qed jirranġa din is-sitwazzjoni. Minflok ma wieġeb u rrefera biss għal-ħidma li diġà saret fix-xhur li għaddew. Għandkom xi time frame ta' meta taħsbu li ħajntlaħaq dan ġie nafutin xarej ma naf. Kif qallu Revoli Parnis mexxin tajjeb ħafna. Dan jistona sew mal-karbiet tal-uffiċjali tal-komunità li għadhom għaddejjin b'att ta' azzjonijiet industrijali għax il-Gvern mhux jagħti każhom. Aktar minn hekk huma qed jikkritikaw li tmexxija tal-General Workers Union għax qed jgħidu li l-Union mhix qed tkun ta' spalla kontra x-xeħħa tal-Gvern fil-konfront tagħhom. Ironikament il-Ministru Bonnici wieġeb din il-mistoqsija fil-bini tal-Leża, l-aġenzija responsabbli mill-uffiċjali tal-komunità u fil-preżenza wkoll taċ-ċermen tal-aġenzija Rejza Mit. Hemm kien spjegat li minn Jannar sal-lum ingħataw kważi 2000 taħrika ambjentali għal rimi ta' skart illegali, bi kważi 1000 minnhom jingħataw mill-ewwel ta' Lulju l qudiem. Fl-istess waqt, il-ħaddiema tad-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni ġabru madwar 9,000 tunnellata ta' skart mormi illegalment.